L-MDA esprimiet it-tħassib tagħha għal mod kif nofs is-sajf ħarġet sejħa b'terminu ta' ftit ġimgħat biex art pubblika tingħata b'xejn mill-gvern bl-iskuża ta' housing affordabbli. Fi stqarrija l-MDA stqarret li kemm il-Ministru Rodrigue Galdis kif ukoll l-Aġenzija responsabbli m'għandhomx il-mezzi biex jimmonitorjaw il-kwalità tax-xogħlijiet li jkunu qed isiru. L-Assoċjazzjoni kritikat lill-Ministru Rodrigue Galdis fejn qalet li jekk qata' qalbu li jagħmel dawn ix-xogħlijiet permezz ta' kuntratti pubbliċi li jingħataw b'mod miftuħ u proċess trasparenti, allura għandu jirriforma din is-sistema u mhux jiftaħ il-bieb għall-abbużi billi jagħti art pubblika. Barra minn hekk hemm sistemi użati f'pajjiżi oħra Ewropej bħal inċentivi fiskali u private public partnerships għal min qed jixtri li joffru parti mill-proġetti tagħhom għal bejgħ jew kiri brati inqas minn tas-suq. L-MDA komplet tgħid li ma taqbilx li l-iżviluppaturi jingħataw art pubblika b'xejn biex jibnu housing soċjali u jagħmlu qlih minnu. L-Assoċjazzjoni qalet li fl-opinjoni tagħha il-Ministru Galdis qed jaħseb biss fuq terminu qasir ħafna mingħajr ma jara l-konsegwenzi fuq l-industrija b'mod ġenerali u r-riski fuq il-banek. Fl-istess qarrija l-MDA qed tinkoraġixxi lill-Gvern sabiex ikompli jsaħħaħ l-iskemi eżistenti u jabbanduna dan il-proġett li qed isir mingħajr konsultazzjoni u li se jiftaħ il-bibien beraħ għall abbużi kemm minn min ibih kif ukoll minn min jixtri.